Grazzi, li kellek xi ħaġa u ġejt sparat, grazzi ħafna, anzi. Napprezza. Kif tispjega, Charles, li jkun hawn xi ħadd joqtol, jew smajthom li daw jitkellmu. Ġifieri kien se joqtolhom jitihom bil-bejbi tiegħu ġo. Kif tispjega di? Għandi t-tendenza li nemmen, Pep, kif dettajt is-sinjura l-ewwel li ma jkunux moħħhom qed jaħdem sewwa, għandi dik it-tendenza li nemmen. Ma jfissirx imma illi bl-ebda mod niġġustifikaw din l-imġieba għax ngħidu huma morda imsieken, għax ma jkunx il-każ għax id-deċiżjonijiet li jagħmlu xorta jagħmluhom f'koxjenza, ġifieri xorta jkunu jafu konoxxenti tal-ħsara li qed jagħmlu, tantu hekk illi ħafna minnhom jitolbu maħfra wara biex jerġgħu jirranġaw. Qed tifhem u jiġu għal kubtejhom ġieli jibku u le aċċettani. Kien jgħidilkom aħfil li jerġa' jibda. Wara li tikxeba kif suppost, ġieli anki lasa, kien faqal imnieħri għax inkok inti għaj. Battu moħra u mort ħanitilqu. U tella biċċa l-ħam tal-friża biex li verifika li jekk naqbdu wara tniġej mill-ċina u kienet friżata u jtini daqqa ġo mnieħri u jifqali l-adma ta' mnieħri. U jien mort lassa bid-dmija jtir ma' mnieħri. Ġi lassa, ħares lejja u għallhom ħares lejja. Allora xieġrala l-mara qed jikbi. Jilli li kessani, jessa naqbad ngħidilhom ma bdewx jemnuni l-pulizija. Li mhux veru da. Kien jitlobkom biex taħfrulu. Ija jikbili. L-istess intru. jitlob biex naħfirlu kien ikun charming. Brava. Kien ikun. Komplik ċaskom. Ġifieri għandi dit tendenza li nemmen. Ok, u bat li jaslu biex joqtlu qed nitkellmu issa wkoll. Issa jiena naħseb illi hemm differenza bejn nies li jaslu biex jagħtu xi bal xi ħadd, speċjalment il-mara tagħhom, speċjalment il-lom u liedhom u l-uliedhom minn xi ħadd li jasal biex joqtol il-mara tiegħu. Naħseb hemm differenza li ma nistgħux inħaltuhom, jiġifieri mhux kull min isawwat il-mara joqtol il-mara u mhux kull min qatel il-mara kien isawwatha. Jiġifieri din interessanti ħafna biex l-wieħed josserva. Allura it-tendenza mbagħad meta xi ħadd jasal biex joqtol il xi ħadd, speċjalment il xi ħadd li jkun iħobb, mbagħad hemmhekk ħad tidħol il-passjoni, ħad tidħol il-kimika, ħajtru ħafna affarijiet li jagħmlu il-reat mbagħad ħafna iżjed komplessu komplikat. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabang biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe. Tista' tagħmlilna like fuq dan il-video. Ma tistax tagħmlilna dislike.